400 sena ta' storja, devozzjoni u talb miġbura f'ġimgħa ta' attivitajiet li qed ifakru l-ewwel laqgħat reliġjużi li saru fiż-żona ta' Pinu fl-Arpawdex. It-tifsira tad-devozzjoni tal-poplu Malti għal dan il-maqdes Marjan bdiet tieħu sura aktar soda wara li fl-1883 Carmine Grima semet lil Madonna tkellima. Ma' żmien id-devoti bdew jersqu jitolbu għal mirakli bl-interċessjoni tal-Madonna mtella s-sema. Ix-xogħol fuq is-santwarju preżenti beda fl-1922 u ġie konsagrat 10 snin wara. L-anniversarju ta' 400 sena mill-ewwel attivitajiet illi saru hawnhekk tfakru f'pellegrinaġġ lejn is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, immexxi mill-Arċisqof Charles Cicluna li kkonċelebra qudiesa fis-santwarju, akkumpanjat fost oħrajn mill-Isqof Tawdex Mario Grek u l-Isqof Awżiljarju Joseph Galea Kurmi. Il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu ilu fostna 400 sena. Fostna għal dawn l-4 sekli għandna stedina biex il-ħajja tagħna ngħixuha dejjem bħala ħajja li ma tispiċċax għax il-Madonna ta' Pinu hija Marija Assunta. Ix-xbija tal-Madonna ta' Pinu wara l-altar maġġur għadha fil-kappella oriġinali li kienet qabel ma nbena s-santwarju. Ġiet inkurunata fl-1935. Fl-1990 il-Papa San Giovanni Paolo II ddekora bl-istilel fil-waqt li Benedittu XVI żidilha l-warda debija fi żjara oħra papali f'Malta fl-2010. Jiena meta nedejt is-sena Marjana xtaqt illi ħafna isiru jafu li ġudan is-santwarju għaw l-isptar tal-Ispirtu fejn Kristu huwa it-tabib. Imma it-tabib ewlieni għandu infermiera prima kwalità li hija il-Madonna. U ta' Pinu għaliex? Kien Pinu Gawċi, prokuratur tal-Knisja li fl-1598 u fis-snin ta' wara offra anke flus minn butu għar-restawr tal-kappell oriġinali. Kien bis-saħħa hekk li nbena altar u bdew is-servizzi liturġiċi. Pinu Gawċi kien ukoll ikkummissjona l-pittura tal-Madonna li ma' żmien rabtet isimha miegħu il-Madonna ta' Pinu.